Maġistrat ordnat li raġel Sirjan akkużat bil-qtil ta' Sirjan ieħor f'Għawdex ix-xahar li għadda jitpoġġa taħt ta' akkuża wara li ddikjarat li hemm biżżejjed provi biex jitqiegħed taħt ta' akkuża. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qed tisma' l-każ kontra s-Sirjan Maher Al-Yazem ta' 24 sena akkużati li ta' daqqa ta' sikkina lil Fawaz Najem ta' 25 sena. Dan seħħ waqt ġlieda f'Marsal Forn fis-7 ta' Mejju li għadda fejn irriżulta li l-vittma miet wara li ntlaqat bl-arma f'qalbu. Id-deċiżjoni ngħatat fil-qorti ta' Għawdex hekk kif komplit il-kumpilazzjoni tal-provi fejn il-prosekuzzjoni qed tgħid li Najem inqatel waqt konfront jaħraq bejn żewġ gruppi ta' Sirjani fid-dar tal-akkużat f'Marsal Forn. L-avukat difensur Peter Fenek insista li l-klijent tiegħu kien qed jiddefendi lilu nnifsu meta grupp ta' Sirjani marru biex jaqgħu l-inkwiet. L-avukat Franco De Bono li huwa parte ċivile fil-każ irribatta din il-linja ta' diviża fejn qal li dan il-fatt għandu jiġi kkunsidrat mill-ġurati waqt il-proċess. Il-qorti qablet ma' din il-pożizzjoni u qalet illi hija kienet prekluża milli tiddeċiedi fuq il-merti tal-każ iżda kellha sempliċiment tiddeċiedi jekk hemmx biżżejjed raġunijiet biex il-każ ikompli. Is-seduta tal-ġimgħa tieħdet kważi kollha mix-xhieda ta' żewġ ċittadini Sirjani li kienu involuti wkoll f'din il-ġlieda li swiet il-ħajja ta' Fawaz huma spjegaw ix-xeni ta' kommozzjoni li waslu għall-inċident u fissru kif Fawaz kellu ferita kera f'rasu u kien qed iżomm żaqqu. Wara iddaħħal f'karozza u ttieħed lejn l-isptar iżda miet fi-triq. L-avukati Peter Fenek, Elena Fenek u Amy Zara huma l-avukati difensuri f'dan il-każ. L-avukati Franco De Bono, Deborah Camilleri u Matthew Xwiereb deru parte ċivile f'isem il-familja tal-vittma. Il-każ se jkompli f'Lulju.